Il-kontijiet tad-dawl setgħu jkunu orħos milli huma llum li kieku l-gvern għażel li jħaddem il-power station il-ġdida bil-gas oil minflok bil-heavy fuel oil, l-aktar żejt li jniġġes. Waqt il-Breakfast News fuq One, l-Inġinier Arthur Ċantar qalli l-kalkoli kollha juru li bil-gas oil l-ispiża tal-elettriku kienet tonqos bi 17%. Konna ppreżentajna kalkolu li juri illi li kieku f'delli mara jintuża d-diesel u mhux il-heavy fuel oil, il-prezz tal-elettriku ġenerat minn Dellimara jiġi 17%, 17% irħas mill-elettriku prodott il-Marsa illum. Il-professur Edward Mallija jikkonferma tnaqqis ta' 17% li kieku l-gvern għażel il-gas oil. Tikkompara Dellimara bil-gas oil ma' Marsa heavy fuel oil. Il-fatt li Dellimara hija effiċjenti id-doppju se tuża nofs il-fuel li qed tuża l-Marsa. Għalkemm id-diesel huwa iktar għali mill-fuel oil, xorta fl-aħħar se tiġi l-figura irħas li qal l-Inġinier Ċantar. Fl-istess programm kienet diskussa d-deċiżjoni tal-MEPA li testendi l-perjodu ta' monitoraġġ tal-heavy fuel oil sa' Ġunju 2013. Il-professur Edward Mallija qalli kien mill-ewwel evidenti li 3 xhur ta' monitoraġġ kif stabilit fil-permess oriġinali qatt ma kien ser ikun biżżejjed. Is-Sindku ta' Marsa Xlokk, il-perit Edric Mikallef, qalli l-MEPA approvat il-heavy fuel oil fuq testijiet li saru f'Birzebbuġa f'Marsa Xlokk tul 29 ġurnata f'April 2010 li wrew kif it-tniġġis fl-arja kien aktar mid-doppju mill-livell li tippermetti d-Direttiva Ewropea dwar arja nadifa. Naħseb ġi l-istorja kollha qed turi kemm il-MEPA sfortunatament hija dilettanteska fejn tidħol il-monitoraġġ tal-kwalità tal-arja. Ġifieri qed toħroġ kemm il-darba li issa anke esperti minn barra qed jgħidula ma jagħmilx sens li inti qed niddeċidu fuq dejta ta' 3 xhur. Issa dawn meta fil-5 ta' Diċembru huma ddeċidew fuq dejta ta' 29 ġurnata biss.